Kajduli, waqlin arak, nkunet niħu dikin nara kafe, te, jina tamel palko, fl-axar mill-axar, fl-axar ġil kafe tijaj, ma bqajt għaddej, ovvjament. Wasal il-ħin biex nilqaw iċ-ċiraza fuq il-kejk, meta faqqat il-pandemija, tafu li aħna maħallinikom xwaħedkom qatt, u laqasintom, għanzi nafrezzaw iktar, bqajna għaddejjin, para dak iż-żmien kienet nuru wkoll diversi filmati, kollegamenti u fosthom din l-imbirka li daħqitna waħda minn dawk li għattulna ħafna dwara. U għedha magħna llum nagħtu merħba li tsija Netta! Dewsa mill-bord! Kemm minn tfaqqa' si! Eh? Poġġi poġġi u neħħi l-maskla ħa naraw dak il-witch sabiħ ukoll. Unżommu d-distanza, Rocco ġeħalli, xoma kif inti? All right. Eh? All right. Jina dejjem nidrom, ma tidux minni fil-verita, ma dejjem seħti l-azzija Netta. Imma, inti marsa xlok jafek kollu. Ma tassem minn Netta, jien nifsa kalmaturina l-ewel fil-mattijak. Kulħat jibat li minn marsa xlok u dik kemmi all right u mawx bħala. Fil-verita, dek għafna s-diħobok, pero Netta mux ismek. Mux. Innik najm tijaj. ċismek propja? Sina. Sina. Ma jfejdlek Netta, eh? Kienet għalat il-mammi u baqad. U baqad lek Netta. Baqatek. Mada. Ġdem kelli kurzita t-tinsaqsijela. Fil-fat, kif għadna bħal da żmien, ek, ma ta' faqqat eżat, kont wahda minn daw kelli ti kont tikteb il-kanzunetti, ma kont tal-legri ħafna nis. Pero minnek, ek, jew kienet ċaħġa li t-dawara biex id-daħħaq fi żminijiet forsi diffiċli ta' li kien dejjem minnu kulħadd. Minni niċċajta u hekk u dejjem niċċajta fuqi mhix ma waġġa l ħadd. U mbagħad ġiet il-pandemija u bħal isni kont fejn it-tifel ta' oħti u għaddin naraw da' TikToks u oġbuna. Eh. Għalli titħajjar għatlu iwa u bdejna nagħmlu da' TikToks u oġbuni. TikToker ta' vera, x-titmeta t-tella TikTok, Netta tila u Netta nizla. Pero n-ta' għandek 5 t-tfal ux. Għandek 10 nepotijiet. 10 ija. Single parent. U xek. Ġifiri, kellek x-tamil mux ħazin. Għafna, għafna. Fil-verita. U naf li bħal s-seda wahdek u kollu. Ej, u li wahdu dak inna messaċ. Forsi, ħarajlek x-ħanam. Ħanet fuq ritrat tijak, issa jkonna ritrat vera għek. Ta, grazzi lil ġon, ta, JJ. U, min jishtiq, għarrajt, ximot jew iħor jagħmel kuntatt, ma tsija Netta. Jgħaddi minn taħti, naraw minnu, u mbagħad forsi, min jaf, forsi konna program speċjali. Illi nġibuhom hawnhekk kollha. Ej, mhux toqgħod tajjeb. Tajjeb. Toġbok l-idea. Basta nidħak niġi. Toġbok l-idea. Ikolli nsaqsik il-ġonta tipika tiegħek hekk. Minn unk minin. Ħafna? Iva, nħobb minn unk minin. Xejn? Fl-erba' niftaħ għajnejja. Ejja. U fil-ħamsa ninżel. Fil-ħamsa ġifieri diġà tkun bdejt. Ejju. Okej. U noqgħod nċekċek fil-kċina hemm u ndur u naqgħod. Semmejt il-kċina. Mela meta kienet qalet ukoll insemmu l-hawn hawnhekk il-profs Gawċi, meta kienu ħarġu li jridu jinħasslu l-affarijiet anke meta nagħmlu x-xirja. Netta tifad dal-inbirek video. Fej bditt taħsel kollox bis-sapun, il-qarabali, il-bajt, kella serduq, ġafitu kollu bis-sapun. Kulħed kien qed jifissa u l-ħasil u tara hemm daħal l-ħasil u l-ħasil. U għadħana minn waħda minn tiegħek. Għadħana waħda sewwa jien ħanajdulhom kif. Imma mhux għajthom xe. Jiena isma' daħitni tar-rep tiegħek. Kif kont irrepja. Anki meta kellek ukoll il-kanzunetta tal-pandemija, Għala taf xaminna, grazzi għal-producers tagħna u għal-direttori tagħna hawnhekk. Badna uħut mill-filmati li kont tagħmel fuq TikTok u waqqadna kollox fwieħed. Ħanġibu l-memorja lilek u anki wkoll il-dawk għall-benefiċċju li nsejtuhom aħna ħanfakrukom u nitqgħu tnejn ma' tsija Netta naraw. Jo, jina ġejt najdilkom da żewġ telmit għal dal-virus. Għala ħafna kwi kif inqum nistenna il-konferenza
tazza tal-kafe fuq ingredienza. Aħna l-Maltin poplu albini, il-lum mir-rin, nintefa kmini. Niprofa norqod qabel is-satejn, ħalli filgħodu nisma' il-xarmejn. Excuse me, are you free? No, sorry, I'm expensive. Oh! Rikom kif natfu il-ħaxix. L-ewennet jinili bissafu maċari 15. Ullum ħannu rikom tiftaslu l-affarijiet. Nibdew. Bil-bajt. Sapu. Rawa. U naslu s-sapu. Aw, naslu l-bajt. Għanna l-arabali. Nżiduna oħra. Sapu, u norku l-arabali, niġu għas-serdu, u s-serdu jgħataw, da s-serdu tijaj tal-lum, u naslu s-serdu, naslu s-sewa, jibza mill-li l-madam id-dera, issa, namlu fuq il-xugaman. Nixxu taħsew għax iħoss il-bard u għalissa ħana millun għal-ħarqa għax jekk seħli miskej kemmu ħelu da s-serdu u dan is-serdu lest bil-ħarqa palma qed taraw. Zammu meħudin Inħallu fiden il-bambin Niftakru li għanna l-xuxin Natolbu sabiċ jaddil-ħin. When I find myself in times of trouble, Mother Mary comes to me, speaking words of wisdom, let it be. Tuwila, tuwila, kem minħel uħi. Erġajina rajtu fu, rajtu l-filmati ma erġajt ħat u talak li uqla. Il-papea janni u kolle. Allura, diġa, kellek. Mifejġe, jama vera, kem mu sabiħ. Li t-ċajta, no nek, grazzi għannetta t-ċajta, jina bl-affarijiet, ma kem mu sabiħ li t-ċajta u l-ħajja tuħoda kif tiġi. Ejwa. Ux, għanna xaħat xajsaqsik xaħġa. Polin. Il-għarna f-sanek, tajjep. L-għarna t-proset għax minn jaf kem ferraħt nis għat il-Covid ġifiri konta wens u koll. U biħsibet kompli tagħmilhom daw il-videos u x'kien il-feedback tan-nies? Il-feedback tan-nies kien ta' paċanke mill-Australia u mill-Kanada batu li ħafna. Ej saħej. Għadhom sal-lum jibatu. International. Jibatu li minn barra, għadhom sal-lum, sa' filgħodu. Ħalibqgħu nagħmluhom? Imma mbagħad kelli telefonata naqa' għax kelli ħejja naqgħu marat u spiċi biex tagħmel daw l-affarijiet titkow. Aw, tħossok tajba, imma bit-telefonata li tani ġibni naqa dawn. Ġi bħalissa mhux tħossok tajba fil-verità. Għadna d-dejji imma forsi baqa' ftit jieħu saħħtu u għax anki kendit kamera x'taqt nagħmel. Jiġifieri qatt ma ngħid le jew waqaft. Tiskanta volja nrawk titħaw hekk xorta jkollok il-momenti tiegħek, mhux hekk? Bħal kulħadd, imma
ċertu affarijiet isek tħossok mhix ħatagħmilhom tajjeb li ħatagħmel. Titkun vera għaddejja. Imma instess isman. Għax lar il-mart. Ekku, instess daħħatna lar il-mart f'kollox fil-verità. Imma instess daħħatna tajtna ħafna hekk, ottimizmu anke fi żmien ġifieri ftakar ukoll. F'dawk in-nies li bis-saħħa tiegħek tgħidx kemm ħadu gostu, jerġa' jiġik l-ottimizmu li tagħmilhom, ġifieri fil-verità. Nixtieq. Mhux faċli naf imma nawguraw. Nixtieq, grazzi. Applaus kbir li tsija Netta li kienet magħna mill-ġdid. Jalla ma tkunx l-aħħar darba li niltaqgħu xina pubblikament illum tqajt magħha l-ewwel darba jiena fil-fatt il-produzzjoni tagħmel ħafna xogħol minn wara ma jien niltaqa' ftit qabel hawnhekk waqt Sibtek. Għandu wkoll ir-regali grazzi l-Dylan's House of Candy, grazzi l-Mirjam u t-tim kollu, grazzi wkoll Nescafé Dolce Gusto, 7 Days, My Essentials.mt, grazzi wkoll Taxmuna l-ikel tagħna, grazzi wkoll Romano Kassara kwasantanna. U kif ukoll Ocean Beauty għandek trattament. Mish muremmek u tri l-issa. Grazzi. Tajjeb, grazzi ħafna. Dil-ingrazzjat. Kompli ferraħna, ta? All right? Dil-ingrazzjat. Tajjeb, grazzi. Għankom ma kom dal-waqt biex għamlu konklużjoni tibqgħu magħna.